3 snin wara li ġiet diagnosed, ma minnhom la titkellem, la tiekol, paralizzata kompletament fis-sodda. Din hija Simone Gallia, f'waħda mill-kampanji tal-maratoni ta' ALS Malta, wara li omma mardet bl-ALS u kienet l-ewwel residenta f'dar Bjorn f'Ħallqormi. Wara li mietet omma, din hija Simone illum li kellha titlob l-għajnuna għax mardet bil-Parkinson's. Għabat minn Parkinson's jien, għax il-mami f'ninja fjannar u fl-istess periodu ġiddajja kontu sjena. Simone hija ta' tifla ċkejkna u minħabba l-marda kellha tinfiret minn ma' binta. Il-Parkinson's ikkawżala movimenti li ma tkunx tista' tikkontrollhom u jkollha bżonn l-għajnuna minħabba li spiċċat priġuniera ta' ġisimha li jikmanda u ma tkunx tista' tagħmel li triti. Marija Formosa, il-mara ta' Bjorn, qalet lil TVM News li kienet qafsa ta' qalb għalija u għal-Bjorn jaraw lil Simone dbati minn din il-marda. Jiddispeċina ħafna għal Simone, ġifieri nħares lejha. Mara sabiħa, mara mimlija enerġija, intelligenti, ġifieri għandha kollox hu, imma ġiet milquta minn din l-iżventura. Simone tajt li għalija Bjorn huwa anġlu ta' ħajjita. Bjorn kollox għalija. Kollox. Infera ħaj, għax anġlu ta' sema ta' dak. Dak tibedel il-Malta, ngħidlek jiena. Il-maratona ta' Dar Bjorn il-ħadd il-31 ta' Wissu fuq l-istazzjonijiet ta' Television Malta biex nies bħal Simone isibu familja oħra li tihom kura 24 siegħa kuljum.